Persuna li titlob illi tinfetaħ inkjesta maġisterjali trid l-ewwel li tagħmel rapport lill-pulizija għar-reat illi l-pina tiegħu taqbess 3 snin ħabs. Il-persuna għandha tikkonferma bil-ġurament ir-rapport li jkun sar, tindika l-persuna suspettata, ir-reati li allegatament twettqu u tippreżenta l-provi. Meta jirċievu r-rapport, il-pulizija huma obbligati fost oħrajn li jibdew jinvestigaw biex jaraw hemmx provi ta' reat, jiddeċidu jekk hemmx lok ta' prosekuzzjoni jew jitolbu illi tinfetaħ inkjesta fuq talba tal-persuna. Jekk wara 6 xhur mindu jkun sar rapport mal-pulizija ma tkunx imbdiet prosekuzzjoni, ittieħed deċiżjoni li ma ssirx prosekuzzjoni jew imbdiet l-inkjesta, il-persuna privata għandha dritt tagħmel talba quddiem il-qorti kriminali ppreseduta minn imħallef biex isir skrutinju tal-investigazzjoni tal-pulizija. It-terminu ta' 6 xhur huwa diġà stabbilit f'liġijiet oħrajn. F'dan l-istadju quddiem il-qorti kriminali jeħtieġ li jkunu ppreżentati l-provi li jkunu ammissibbli. Il-qorti kriminali għandha tisma' fil-magħluq lill-pulizija dwar il-proċeduri tal-investigazzjoni, titlob lil persuna tkun qed irrapport sabiex tressa l-provi ammissibbli u lil persuna suspettata inkluż il-possibilità li jinstemaw xhieda jew isir il-kontro eżami. Wara il-qorti tiddeċiedi jekk il-pulizija jkomplux l-investigazzjonijiet tagħhom u tihom żmien biex jarquhom, jekk għandhom x'intemmu l-proċeduri jew tordnax lill-pulizija biex tinfetaħ inkjesta maġisterjali. Jekk il-qorti tikkonkludi li m'hemmx każ, il-persuna għandha dritt għal azzjoni ta' reviżjoni ġudizzjarja minn deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali. Ir-riforma titratta wkoll il-funzjonijiet tal-maġistrat responsabbli mill-inkjesti. Il-funzjonijiet prinċipali tiegħu se jkunu fost oħrajn il-ġbir u preservazzjoni tal-provi ammissibbli u jekk minn dawn il-provi ikunx irriżulta sal-grad tal-probabilità li jkun twettaq reat. Hawnhekk il-maġistrat inkwerenti li tiddikjara jekk mill-provi li tresqu hemmx lok għal iktar stħarriġ mill-pulizija jew jekk għandix tinbeda azzjoni kriminali mill-Avukat Ġenerali. L-emendi proposti dwar dan il-punt japplikaw ukoll għall-inkjesti li għadhom pendenti. Din ir-riforma se jġestis ukoll iż-żmien li fih għandha tkun lesta inkjesta minn 60 ġurnata għal 6 xhur. Madankollu l-maġistrat jista' jestendi sa 2 snin. Wara dan it-terminu l-maġistrat għandu jikkonkludi l-inkjesta u jibgħat latti lill-Avukat Ġenerali biex jew tipproċedi jew titlob lill-pulizija ikomplu bl-istħarriġ tagħhom. Ir-riforma ħadd applika għall inkjesti maġisterjali li bdew mill-ewwel ta' Jannar 2025. Min għamel ir-rapport se jkollu ċans xahar sabiex jikkonforma ruħu mas-sistema ġdida ġala darba dak proposti sir liġi.